L-inkjesta tal-Maġistrat Joe Mifsud ma sabet l-ebda negliġenza minnaħa tat-tobba professjonisti mediċi fil-kura mogħtija lil Stephen Manjon li miet fid-Dipartiment tal-Emerġenza nhar 28 ta' Awwissu. Fl-indaġni tiegħu ġie konkluż li Manjon ma kienx jieħu l-mediċina l-pressjoni għolja li kien ibati minnha u mar ifittex l-għajnuna medika 15-il siegħa wara li bdew is-sintomi li ma sintomi ma kienu speċifiċi u għalhekk l-istaff mediku ma setax jipprevedi l-kundizzjoni tiegħu. L-inkjesta konkludiet li Manjon għamel 3 testijiet tal-ECG, l-ewwel wieħed fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana imbagħad f'2 oħra fl-Isptar Mater Dei. L-ebda minnhom ma indika riskju tat-attakk tal-qalb. F'ħarsa lejn is-sitwazzjoni fid-Dipartiment tal-Emerġenza dakinhar ta' Mewtu, l-inkjesta qalet li bejn is-7:15 u d-9:15 filgħaxija 13 l-ambulanza kienu barra fuq xogħol u ma kien hemm l-ebda waħda disponibbli biex Manjon jittieħed Mater Dei u għalhekk saqu sieħbu li huwa infermier. Jirriżulta wkoll li f'dak il-jum 251 pazjent marru l-emerġenza. Wara li ġiet eżaminata x-xhieda tal-partit interessati u d-dokumentazzjoni relatata inkluż il-ħin tal-wasla u meta raw it-tobba, l-inkjesta konkludiet li l-infermiera fi triax ipprioritizzat b'mod korrett lill-vittma. Intqal ukoll li dakinhar kien hemm każ urġenti kull kwarta. Iżda l-indaġni tal-Maġistrat Mifsud marret lilin minn x'ġara fid-Dipartiment tal-Emerġenza hekk kif investigat kidba li saret minn xi ħadd fake profile fuq Facebook u li fil-fema tal-Maġistrat ħolqot allarm pubbliku u biża' bla bżonn. Qal li wara ġiet marbla d-dokumentazzjoni kollha, inkluż filmati elevati mill-kamera tas-sigurtà, kif ukoll li ttieħdet ix-xhieda tal-partit interessati kollha, l-allegazzjoni li saru fuq Facebook ma kinux imsejsa fuq il-provi. F'dan l-isfond huwa rakkomanda li għandu jerġa' jiddaħħal mekkaniżmu biex l-Istat jieħu passi fil-konfront ta' min jagħmel allegazzjonijiet folozz, inkluż li l-malafama terġa' issir reat kriminali.